Juventus Club veru Morbi Kirkara, Juventus wieħed Roma xejn. Pierre, rajna assistejna loba intensa, rajna loba naħseb bej żewġ timijiet kumpatti, tnej Roma kienu kumpatti jena, għalkemm kienet żewġ timijiet kumpatti rajta, però kien hemm ċansijiet miż-żewġ naħat. Ovvjament waslu 3 punti. Eżattament, naturalment ma kienx hemm dubju li kienet se tkun logħba intensa. Kienet logħba importanti ħafna Juventus, fl-opinjoni tiegħi dawn 3 punti naħseb jiswew 6 għax kienet fondamentali għal Juventus li jibqgħu ma ta' fuq biex ikomplu telajn biex jirkupraw dawk il-punti li tlifna fil-bidu. Naħseb it-tim beda joqgħod tattikament beda joqgħod u naħseb sab ċertu stabilità importanti. Naqbel miegħek li tim beda joqgħod fid-difiża jiena naħseb rajna llum logħba klassika Allegri, d-difiża kienet solida jiena fl-opinjoni tiegħi. Iż-żewġ timijiet kellhom iċ-ċansijiet tagħhom li il-verità jiena rajta, però l-iktar ħaġa dik li oġbitni kienet li d-difiża kienet solida ma nafx miegħek. Apparti li t-tim jidher li sab ċertu solidità u ċertu kumpattezza. Naturalment, timijiet bħal Roma ma tistax fl-opinjoni tiegħi toħroġ u taffronthom difiża miftuħa għaliex dik hija l-logħba tagħhom għandhom ħafna plejers kif bħal Pellegrini, bħal Abraham, ġifieri, mbagħad daħal Xarawi flow Zaniolo, ġifieri dawn kollha plejers kif jekk toħorġilhom toħroġ tattakka u tirriskja mill-bidu dawna f'xi mument se jagħmlulek il-gowl. Il-Juventus fl-opinjoni tiegħi qabel jiena kont wieħed minn dawk ġifieri li fl-era Allegri kont ingeggja xi ftit fl-era Allegri passata li t-tim forsi jiddefendi daqsxejn iżejjed. Però minn sentej li għaddew passati u minn xi għaddejna naħseb li dik hija s-sistema adatta mhux biss għall-plejers li hawn bħalissa, ma naħseb li hija l-logħba li anki fl-Ewropa daħlet ħafna dis-sistema. Qabel konna nemmnu li fl-Ewropa titmur tattakka, illum donnu kulħadd irid ċertu solidità l-ewwel u mbagħad joħroġ għall-gowl. Eżatt. Xeħlek il-fatt li llum konna mingħajr Dybala u konna mingħajr Morata, Chiesa li kellu logħba ftit deludenti wkoll u ma xortu waslu 3 punti. Sfortunatament naħseb fl-opinjoni tiegħi l-iktar ġiex plejers is-soltu jkunu effettivi Kvadrado, Chiesa llum ma tantx kienu vera tajba u naħseb illi tistenni għaliex Chiesa lab ħafna logħbiet, inkluż in-nazzjonal. U Kvadrado du ġej minn vjaġġ twil minn man-nazzjonal ukoll ġifieri tistenni għal ħajkun hemm. Però naħseb illi kienu daqsxejn kwiet iżżejjed, is-soltu anki ħafna kontrattakki niddependu ħafna fuqhom, ġifieri u Chiesa kien daqsxejn kwiet, illum kien kwiet, ġifieri imma tistenni għal ħafna logħbiet f'daqqa, ġifieri il-plejers dis-sena ma tantx waqfu reġgħu, ġifieri ilhom kważi sentej għaddejjin, ġifieri tistennihom u jistax ikunu on top is-season kollu żgur. U bħala staqsejk, ġifieri x'messaġġ tagħti dir-rebħa mingħajr Dybala u eżempju Morata wkoll, Morata daħal fil-ferri lejl aħħar. Tagħti messaġġ li l-Juventus għandhom roża valida fl-opinjoni tiegħi, għaliex u naħseb dik intbagħat messaġġ li timijiet oħra li ma dekx tiġi bħal snin li għaddew fil-Juventus Stadium u kważi ġib ir-riżultat tirbaħ faċilment lill-Juventus. Ġifieri donna raġa ġejja dik il-feel factor li l-Juventus home diffiċli biex telbu. Sewa. Inti l-aħħar mistoqsija din semmejt li Kvadrado ġej minn distanza twila. Issa nafu li l-Juventus għandhom distanza twila xilab sejrin jekk minn isir żball minn ixedek mhux kom jew ma' Zenit. Kun ġifieri għandhom distanza twila hemmhekk bħal kull logħba fondamentali oħra. Mal-Inter x'qed tippretendi x'tixtieq tara inti f'dawn il-logħob li ġejjin issa. Inkomplu nagħmlu l-kumpattenza fit-tim l-ewwel nett. U nisperaw li nirkupraw xi plejers u li plejers bħal Chiesa neġenejtu Kvadrado jkunu ħafna ħjar minnu. Importanti ħafna. Grazzi ħafna Pier. Aħna narawkom fl-Inglis, grazzi ħafna ta' segwejtuna.